Id-deputat nazzjonalista David Aġus sostna li meta l-partit tiegħu jkun fil-gvern wieħed jara jżomm l-għajnuna li qed jagħti l-gvern biex iżomm stabbli l-prezzijiet tal-enerġija jiġifieri li l-kontijiet tad-dawl ma jolewx. L-eks viċi kap nazzjonalista llum ukoll kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew sostna dan waqt li l-kap tal-partit Bernard Grech mhux biss kien qal li l-għajnuna mhix sostenibbli iżda issa jrid jilliberalizza s-suq tad-distribuzzjoni tal-elettriku li tfisser kontijiet dawl ola għal Maltin u Lawċin. Mistoqsi minn One News jekk iżommx is-sussidji fl-enerġija, David Aġus qal b'mod ċar li wieħed imbagħad jara meta l-Partit Nazzjonalista ikun fil-gvern. Taqbel li għandhom jinqataw is-sussidji kif qal Bernard Grech? Is-sussidji qegħdin hemmhekk f'dak li għandu x'aqsam mal-kontijiet tad-dawl u l-ilma skont iċ-ċirkustanzi li jiddeċiedi l-gvern. Issa jekk il-gvern Laburista mhux se jżommhom is-sussidji, dik problema tiegħu. Meta nkunu fil-gvern naraw is-sitwazzjoni li jkollna. Bernard Grech irid il-liberalizzazzjoni tas-suq fejn tidħol l-enerġija fi kliem ieħor iħalli s-suq isuq. Imma wkoll immorru għal liberalizzazzjoni tas-suq tad-distribuzzjoni tal-enerġija. Ir-reazzjonijiet għal dan kienu bost hekk kif issemmew argumenti li b'dak li jrid il-Partit Nazzjonalista mhux biss jipperikola x-xogħol tal-ħaddiema tal-Enem Malta iżda anke l-familji jispiċċaw iħallsu kontijiet tad-dawl ola. Iżda l-Bernard Grech din tibqa' l-aktar proposta b'saħħitha li ħareġ biha. Tkellimna fuq xi ħaġa importanti ħafna. Tkellimna fuq il-liberalizzazzjoni tad-distribuzzjoni tal-elettriku. U allura hawnhekk il-Labor malli rrealizza li ħriġna 9 proposti b'saħħithom, speċjalment dik. Bernard Grech mhux biss kien tkellem kontra l-għajnuna li qed jagħti l-gvern fl-enerġija, iżda minn barra li baqa' mingħajr costings sal-pożizzjoni li ħa fuq l-enerġija meta kien mistoqsi b'mod ċar x'jagħmlu quddiem żieda fil-prezzijiet internazzjonali fl-enerġija u kien wieġeb li jekk jolew barra minn Malta, allura jolew f'pajjiżna wkoll għall-familji u n-negozji. L-Ewropa qed naraw li l-prezzijiet tal-electrical fuel qed jolew hawn kriżi tal-enerġija u l-gass, kemm inti mħasseb dwar dan? L-ewwel ħaġa rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12, jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd.